Il-Ministru qed jipprova jgiddeb lir-residenti ta' Ħalqormi. Skontu, mhux vera li l-proġett tal-flyover fil-bypass tal-Imrieħel kellhom jikxfuh il-bdiewa qrima. Iżda dan qed ikun miċħud kemm ir-residenti u anke mill-bdiewa li għandhom l-eliq fiż-żona. Waqt intervistna li saritlu mill-preżentatur tal-Malta Today Reno Buġejja, Ian Borg kien mistoqsi direttament dwar dan il-proġett kontroversjali fl-Imrieħel li jfisser mannara fuq il-bdiewa taż-żona. Mistoqsi wkoll dwar il-proġett tal-flyover tal-Imsida, Ian Borg ħareġ jattakka lill-Kamra tal-Periti minħabba l-fatt li qed jikkritikaw dan il-proġett li skont il-pjanti preżentati ser ikun qed imiss diversi komunitajiet. Jekk il-Kamra tal-Periti tikkritika lili jien għandi dritt nirribatti. Meta mistoqsi dwar il-proġett tal-mina bejn Malta u Għawdex, Ian Borg saħaq li fil-waqt li hemm interess minn 4 kumpaniji internazzjonali huwa sostna li l-istudji għadhom mhux lesti. Madankollu meta mistoqsi dwar il-possibilità ta' reazzjoni mill-era dwar ir-reperkussjonijiet ambjentali fiż-żoni tal-Imbortin u l-Pwales ma ċaħad bl-ebda mod tali eventwalità. Meta u jekk naslu għal ċirkustanza kif qed tgħid inti, naraw kif ovvjament tkun indirizzata. Meta mistoqsi dwar id-direct orders mogħtija taħt it-tmexxija tiegħu, il-Ministru inizjalment farfara kompletament fuq Infrastructure Malta. Bir-rispett kollu dan huwa nuqqas serju ta' governanza u biex ma ngħidx abbuż bil-Ministru żagħżugħ. L-ewwel dawn mhumiex azzjonijiet illi jidħol fihom on a daily basis il-Ministru. Għandek aġenzija illi għandi fiduċja assoluta f'dak illi qegħdin jagħmlu, jiena kont ninkwieta li kieku farfara fuq l-Infrastructure Malta. Għax-xemmi ħanarfa. Farfar ukoll il-fatt li l-Gvern Laburista spiċċa jkaxkar saqajh rigward l-Awtorità tal-Ippjanar u d-diversi riformi li qatt ma saru. Min jieħu over jikkonkludija u jlestija. Jiena ma bqajtx Ministru responsabbli u konvinti li hemm min qed jaħdem fuqha. Mistoqsi dwar in-nuqqas ta' spazji pubbliċi ġodda, l-ewwel reazzjoni tal-Ministru Borg meta semmitlu ż-żona tal-Miżib kienet propju din. Mhux tal-li ma ta' spazji miftuħa lill-pubbliku, tal-li naqqasthom għaliex naqqas tal-Miżib pereżempju, siġil lajt il-ftehim ma' Dan fil-waqt li Ian Borg laqa b'ironija l-mistoqsija dwar il-Kummissarju tal-Istandards Pubbliċi u baqa' jinsisti li ma semmix isem Alla fil-batal fuq it-televiżjoni. Ministru, kemm żewġ okkażjonijiet il-Kummissarju tal-Istandards intab jinvestigak, l-aħħar waħda għaliex fuq allegazzjoni kellek insilek laxku semmejt lil-Alla fil-batal. Dik għax qal ħadd ieħor. Intant il-Ministru Borg faħar il-ħidma tal-ex Prim Ministru Joseph Muscat minkejja li tul it-tmexxija tiegħu ir-reputazzjoni ta' pajjiżna ħadet daqqa ta' ħarta. Aħna rridu noqogħdu nitkellmu bil-fors fuq il-minuses, l-ewwel qed il-klima politika li hija parti mill-minus ta' Joseph Muscat biex intik biċċa. Ian Borg kellem dwar il-proġett ta' trasport tal-massa fejn sostna lil pass li jmiss huwa li jiġi ppreżentat il-proġett lil pubbliku, proġett li ddeskrivih bħala wieħed li jafidum mal-20 sena sabiex jitlesta.